ħanaqraw il-pass li jmiss f'din il-priedka ta' Ġesu Mattew 18 vers 12. X'jidrilkom jgħidilna, jew aħsbu ftit. Jekk xi raġel ikollu mitnaġa u tiżvija waħda minnhom, mhux se jħalli d-99 fuq l-għoljiet u jmur ifittex l-iżvijata. U jekk jiġri li siba, tassew ngħidilkom illi jifraħ bija aktar milli bit-99 li ma żvijawx. Hekk mhijiex ir-rieda ta' missierkom li hu fis-smewwiet illi jintilef wieħed minn dawn iż-żgħar. Din l-kelma ta' Sidna Ġesu. U għal pjaċir tiegħi meta niltaqgħu flimkien bħal biera hekk fl-apert u nkun kapaċi dik l-atmosfera ta' konvivjalità, ta' ħbiberija, niċċajtaw flimkien u nilqgħu xulxin mingħajr ma warbu lil ħadd, imma ħaġa waħda, unità sabiħa fi Kristu Ġesu. Din l-atmosfera, dan l-ambjent rridu nrawmuh, rridu nkoltivawh, għaliex Ġesu rrid illi n-nies tiegħu jkunu familja waħda. U infatti wissina biex ma niddisprezzawx imqar wieħed jew waħda mill-fidili tiegħu. Għaliex? Il-għalx għandu relazzjoni speċjali ma' kull wieħed waħda minnha. Wasalna fejn wasalna għadniex fil-bidu tal-pellegrinaġġ tagħna jew għanix aktar maturi, Ġesu qal li kull min jilqa' f'ismi tifel wieħed bħal dan qiegħed attwalment jilqa' lili. U allura rridu narfu illi kull fidil ġenwin, kull dixxiplu, avolja għadu żgħir, għadu matur, għadu xejn attrajenti, għadu forsi wkoll jinstaram fit-tnub, forsi ma naraw xejn promettenti fih. Dan huwa persuna illi s-Salvatur ħallas prezz infinit għalih. U allura jien ħankun jien li niddisprezzah jew warda. Le, rrid nara fih potenzjal, trofew tal-grazzja divina. Kull wieħed waħda minna Alla qed jagħmel minna trofej bħalli kieku bħal dak l-atleta illi kull tiġrija li jirbaħ jiddobba trofej, jirbaħ trofew u poġġi fil-vetrina. Aħna trofej tagħna. U għadna xogħol għaddej, iva, ma stawx, però illi inwarbu lil xi ħadd minna għallax inkunu attwalment qegħdin inwarbu lil sidna nnifsu. F'Luqa 10 Ġesu jgħid illi min jisma' lilkom jisma' lili. U min jirrofta lilkom, ġifi iwarrabkom, jirreġettakom, ikun qed jirrofta lili. U min jirrofta lili, jirrofta l-minbatri. Irridu naraw f'xulxin xbija talla u aktar minn hekk is-siġill tal-fidwa ta' Kristu fuq kull wieħed u waħda minna. Dik hija l-Knisja ta' Kristu, Knisja kompatta, Knisja unita illi narfu illi iva Alla ġabarna, ħaddanna miegħu u anke l-ħrief pannaġġ avolja għadhom ħrief u jitfixklu malajr u jaqgħu dawn huma eżiż għall-mallem manswet tagħna. Fatti r-raj meta jara li dil-ħarufa mhix qed iżomm mal-merla x'jagħmel? Jiġborha fih danu. Jiġborha fih danu. Jozza aktar mill-oħrajn. Iżajja hekk ħabbru lill-Salvatur tagħna Ġesu fejn qal li qasba mġelġla mhux se jiksirha. Tinnotaw illi hawnhekk mhuwiex qed qabbilna ma' arblu jew ma' kolonna ħoxna illi jista' jagħmlu l-irwiefen u żgur mhux ħajqalbuha. Qasba mġelġla, dajjef kemm inti dajjef minn is-sit tiegħek mhux se jiksrek. U ftila ddaħħan għal darbora, mhux xi ħuġġieġa xi torċa taqbad, ftila iddaħħan mhux se jitfiha. Jesu għandu lid-dajfin, imberkin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom jassaltna smewwiet. U li narfu li aħna dajfin huwa vantaġġ kbir. Il-għaliex hemmhekk aktar u aktar nirrikorru għand sidna sabiex insibu fih
refugju u del misħana tikwi. Il-Kristjan jekk inti għadek dajef u għadek tiddiżappunta anke li jekk innifsek u l-prestazzjoni tiegħek hija fqira ħafna. Tinsab instabbli, għadek qiegħed tidħol fis-sqaqien wieħed wara l-ieħor. Jew forsi tinsab timidu, ma tafx rabba tagħmel, taqtax qalbek. Għandek raj, għandek sopristant fuqek illi kapaċi jindokrak u wieħed illi jindokrak. Wieħed illi jindokrak iffissa ħarstek fuqu bħala salvatur kompetenti. Il-kompetenza ma tiġix minn nfusna, mhux għax jiena intelligenti jew bravu, jew aħjar ma' ħadd jew superjuri, le. Il-fiduċja tagħna tkun fih, it-tama tagħna hija fih. Għalfejn tema l-imġewħa Ġesu Kristu, għalfejn fejja il-morda, għalfejn inkoraġġixxa lil min kien bla tama, għalfejn offra maħfra lil ħatjin bħala prova, bħala evidenza konkreta illi hekk ukoll jitratta miegħek. Int illi irrikorrejt għandu, illi mort għandu, forsi bitrajt, forsi b'ħafna dubji, imma mort għandu. Għadek dajef, vera, frattant afdaħ. Afdaħ il-għaliex Alla provdilna salvatur omnipotenti il-mħabba tiegħu ma titkejjilx. Lo tħossok korrott, tħossok ħati, hemm maħfra għalik. Hemm maħfra għalik. Taqtax jisek. U d-dim Zakkew, u meta ngħidu Zakkew kien pubblikan, u allura kien magħdud bħala traditur ta' pajjiżu u kien stmat bħala demel minn sħabu l-Lut. Għax kienet jaħdem għal-Rumani u jintaxxa lin-nies ta' pajjiżu stess aktar milli suppost u jistraqhom. Ġesu, però, ma ħallix Zakkew jistieden lilu biex imur id-dar. Ġesu stieden lilu nnifsu. L-imħabba ta' Kristu tisforza ruħha fina. Ġesu marandu u kif Zakkew esprima l-indiema tiegħu u realizza il-ħajja ta' dnub li kien fiha, Ġesu imbagħad iddikjara llum ġiet is-salvazzjoni imqar lil diddar għax dan ukoll huwa wild Abraham. Forsi d-dixxipli ta' madwar Ġesu forsi jgħidu kif jista' jkun Zakkew, qed tifhem. Imma Ġesu qal dan ukoll huwa wild Abraham għax bin il-bniedem ġie ifittex u jsalva x'intilef u Alla kollha kemm aħna isibna fi stat mitluf. Fi stat ta' disprament. Tista' tgħid ma jiena kont imrobbi tajjeb, imma xorta kont mitluf. Tista' tkun bħal Nikodemu, reliġjuż u taf ħafna u Ġesu qallu tassew ngħidlek jeħtieġilkom titwieldu mill-ġdid. Ġesu l-istil tal-ministeru tiegħu konna naqraw il-Vanġeli u f'kuntrast mal-atteġġjament tal-Farisej li ppużaw bħala l-mexxejja arroganti u elitisti. Il-Farisej l-attitudni tagħhom kienet arana u la tmissnix. Arana u la tmissnix, però Ġesu kien jersa' fuq il-lebrużi u jmisshom. Irrid kun infejja. Dak huwa s-Salvatur tagħna. Salvatur kumpassjonali, Salvatur li għalih il-klassijiet edukati u l-klassijiet ta' nies prostituti, dazzjarji u minu mara Samaritana ma rifittxa f'nofsinhar, f'nofs tal-jum, ifittxa u jitkellem magħha sakemm dik ħallit il-qolla tal-ilma u marret tajt fil-belt. Sibt wieħed li tkellem miegħu qalli kull ma għamilt, jaqgħu dan mhux il-Messija. Hekk jiġbidna lejn Ġesu Kristu. Ġesu jersaq lejna anke jekk aħna stmati ma ħadd jieħu bħala karfa, bħala marmalja. Ġesu jisalva lill-aħħar mid-dinbin, din hija kelma vera u tagħmel aħħal kollox. Illi Kristu Ġesu ġie fid-dinja biex isalva lil midinbin li jien fosthom l-ewwel wieħed, jgħid l-Apostolu Pawlu. Fosthom jien l-ewwel wieħed. Ġesu huwa Salvatur kumpassjonali illi jimpurtah min
kull wieħed u waħda minna wasalna fe wasalna. Għadna fil-bidu tal-mixja tagħna bħala disċipli aktar u aktar. Ġesu jikkonċentra l-attenzjoni tiegħu fuqek. Meta darba il-għaddejja tal-Farisej dawn bagħtuhom biex jarrestaw il-Ġesu. Tajjeb. U dawn ġew lura u għalulhom ma ġibtuhx. U s-servi wieġbu qatt ma tkellemek bniedem, dawn kienu letteralment imsaħra xi marru biex jaqbduh baqgħu imbelħa bit-tagħlim tiegħu. Għalhekk il-Farisej weġbuhom jaqgħu intom ukoll tqarraqtu. Jaqgħu xi ħadd mill-ħakkiema hemmen fih hemmu din l-attaġġiment ta' kburija, ta' elitiżmu li aħna klassi għalina. Xi ħadd mill-ħaddiema hemmen fih jew mill-Farisej, iżda din folla li ma tafx il-liġi hija misħuta. Imma Ġesu kienet impierka. L-attitudni totalment differenti. Ġesu kien jilqa' għandu anke tifel ġkejken qiegħdu fin-nofs. U tixbaqilhom jekk min jumilja lil nnifsu bħal dat tifel. Danu l-ikbar f'sat nismawit. Meta ġabulu tfal ġkejknin, id-disċipli qalu warbu. Tifhem, Ġesu ħallu tfal ġkejknin ġu għandi. Għax ta' bħal dawn jassab nasmawiet. U Ġesu kien ħaddan it-tfal ġkejknin mhux biex jaħdu l-ritratti u jġibu ritratt u jġibu artiklu fuq il-gazzetta jew ikun hemm jissama fuq il-ħabarijiet ta' 8. Ġesu kien jagħmel hekk għax verament iħobb l-ġkejknin. Verament, ġenwinament. Mhux kif jagħmlu politiċi jew personaġġi reliġjużi ta' żminijietna biex min għalihom jimpressjonawna. Ġesu huwa dak illi jilqa' għandu lil kull min imur għandu. Tħossok qed tixer għad-dnub, tixer minħabba d-djufija tiegħek, minħabba l-ħtija tiegħek, Ġesu qal imbierka dawk li jixru għax għad tkunu mfarġa. Ġesu għandu familja waħda ta' aħwa. Mingħajr klassijiet familja waħda. Infatti, waħda mill-lezzjonijiet li qisha ntesiet matul iż-żminijiet u li rridu nagħtu l-attenzjoni tagħna għalija. Fejn qegħdilna tkunux imsejħin rabbi għax wieħed u l-għallim tagħkom. U intom il-koll aħwa. U sej kulħadd missierkom fuq l-art għax wieħed u missierkom ismewieti. Lanqas m'għandkom tkunu msejħin mexxejja għax il-mexxej tagħkom wieħed, il-Kristu. Imma l-ikbar fostkom se jkun serf tagħkom u kull min jolli lil nnifsu għad ikun umiljat u milja lil nnifsu għad ikun molli. Ġesu jgħallem il-modija tal-umiltà, tal-kondixxendiment li tinżel fil-baxx, jgħallimha bl-eżempju u iva jirrikmanda lilna illi aħna irridu nimitaw. Ovvjament fil-Knisja hemm ruoli u ministeri differenti, naqdu skont il-kapaċità u d-doni spiritwali li Alla jagħtina, però finalment aħna l-koll ħaġa waħda. Galatin 3, intom il-koll u li Alla permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. M'hemmx la Ludi laqqas Grek, ġifieri tista' tkun xi tkun in-nazzjonalità tiegħek. Ma tagħmilx differenza. M'hemmx la l-sir laqqas liberu, jew kinti fl-iskaluna li żed baxxa tas-soċjetà jew fl-ola waħda. M'hemmx la maskil u laqqas femminil għax intom il-koll wieħed fi Kristu Ġesu. Ġesu jsibna fil-sitwazzjonijiet differenti, però fis-saltna tiegħu il-koll kemm aħna aħwa u ċittadini bl-istess parkiet. Il-mulej allura rridu ngħidu li għandu għoża speċjali għal kull membru fil-merħla tiegħu li għalija taħajtu. Imqarnaċ li mhumiex prominenti, mhumiex magħrufa, ma jissemmewx, mhumiex renomati dawk huma l-qalbu. L-istorja kif jiktibha Alla u kif jiktbuha l-istoriċi tagħna ma totalment differenti. Kif konna naqraw l-istorja tal-Knisja, iva, nibdew nisimgħu nies famużi, predikaturi, pastors li għamlu isem matul iż-żmien fenna fjena. Klement ta' Ruma, Klement ta' Alexandra, Irineu, Tertulianu, Ċiprianu,
Grigor, Agustin, Atanasju, Basilju ta' Ċesarija, daw kollha għamlu isem kbir. U għadna fit-tin it-tielet seklu, nibqgħu sejrin. U nistgħu nsemmu l-Spurgeon. Dawn huma porzjon perċentwal żgħir ħafna tal-poplu tagħna. 99.99999% ma nisbħalna li ħadd ma jaf bihom. Imma ismijietna huma miktubin fuq il-ktieb tal-ħajja tal-ħaruf. Kull mifdi huwa għażiż u maħbub ta' Kristu avolja ismijietna qatt ma ħajkun fil-Wikipedia. Qatt. ċaħt tifittex u ismek qatt ma ħajtla' imma għal Alla magħrufin. Għal feddejtana Ġesu xerret demmu għan-naġġ tiegħu. Jien ngħaddi ħajti għan-naġġ tiegħi. Jaf in-naġġ tiegħu. Jafhom għad-dinja l-isem tagħna huwa anonimu. Ħadd ma jaf bih, ħadd ma jaf x'ismu. Ma li jafek. Alla mhux jafek, alla jafek mill-eternità. Imħabtu lejk. Qatt ma bdiet. Aħseb wara kemm ħadd tispiċċa. Għaldaqstant il-mistoqsija li Ġesu ipoġġi qudiemna vers 12 jgħidilna x'idrilkom. Ġifi aħsbu ftit. Ikkonsidraw għad il-biċċa xogħol. Jekk xi raġel ikollu mitnaġa u tiżvija toħroġ il-barra mit-triqti, tiżvija waħda minnhom, mhux se jħalli t-99 fuq l-għoljiet u jmur ifittex l-iżvijata. Għabek Ġesu qed jindikalna l-impenn, il-commitment ta' Alla l-Missier lejn kull disċiplu. L-interess speċjali tiegħu għal xi fidil li jitfixkel jew jaqa' fil-periklu. Ġesu diġà wissiena biex aħna nfusna ma nitfixklux u laqqas infixklu ħadd ieħor. Imma l-fatt hu li iva ikun hemm dak il-każijiet fejn nitfixklu. Ħanżommu f'moħħna din. Alla għażel lil tiegħu, Alla ifittex il tiegħu, Alla jippreserva lil tiegħu. Alla mhux jippreserva l-Knisja in ġenerali, jippreserva kull individwu fiha, kull individwu. Din hija verità li għandha tagħmilna l-qalb, għandha tinkoraġġina, għandha poġġi azzar ġo qalbna li ngħidu wow, forsi ħadd ieħor mhux qed jagħti kasi, forsi jien qalb maqtuwa imma Alla jaf bija u Alla huwa f'Ġesu huwa raj tajjeb li jassigura s-salvazzjoni tiegħi. Difatti ta' kull naġa, illi għalija ta' ħajtu bla eċċezzjoni. Kif jitkellem Ġesu fi Ġwanni 6 vers 35. Ġesu għalilhom jien huwa l-ħobs tal-ħajja miġi għandi ma jaqbdu ġuħ qatt u min minn fija mhux se jaqbdu qatt. Iżda tilkom illi rajtuni u frattant ma temlux. Kull ma jagħtini l-Missier se jiġi għandi. Hemm nies li Alla jaf bihom illi Alla ħajatihom lil Ġesu. Ta' omlu. U dawn jiġu għandu u min jiġi għandi żgur li mhux se nkeċċih il-barra. Kif ħadd mur għandi? Kif ħadd mur għand Ġesu? Mobbi bid-dnubiet. Imtaqqa bil-ħtija. Vera? Bil-madmat kifer tal-kundanna fuqek. U Ġesu ikisser dak il-madmat. U jistiednek tieħu minn għandu madmat ħelu u faċli. Ħudu t-tabja tiegħi fuqhom. Tgħallmu minni għax inġwejjed u li f'qalbi. Għaliex jiena nżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi, iżda r-rieda ta' minn badni u din hija r-rieda ta' minn badni. Isimgħa, x'inhi r-rieda tal-Missier? Illi kull ma tani mingħajr eċċezzjoni. Ġesu huwa Salvatur perfett. Salvatur li jagħmel li qiegħda l-missjoni tiegħu 100% suċċess. Kull ma tani l-Missier mhux se nitlef xejn minnu. Anzi, se nqajmu fl-aħħar jum. Għax din hija r-rieda ta' Missier illi kull min jara l-ben
Fi kliem ieħor kull min jafda fih, kull min ħares leħ, dik il-ħarsa tal-fiduċja li jemmu lej niddependi fuqek għal fidwa u l-ħajja ta' dejjem. Kull min jara li ben u jemmen fih ikollu l-ħajja eterna. U jien innifsi se nqajmu fl-aħħar jum. Ġesu qed jgħid li min jiġi għandi nżommu u finalment nqajmu fl-aħħar jum. Salvazzjoni sħiħa, salvazzjoni holistika. Bir-raġun is-salmi jitkellmu b'dan il-mod għax is-sit bena lil Sion. Aħna l-binja tal-Alla. Alla qed jibnina fl-imkien. Der fil-glorja tiegħu. Dar li t-talba tal-batuti u ma stmerx it-talba tagħhom. Forsi tot li kien nifsek batut, għadek forsi imħabbel fid-dnub, għadek qed tissar, għadek m'intix qed issib illi timxi b'konsistenza bħala dixxiplu. Dar li t-talba tal-batuti. Il-fidili fis-salmi huma deskritti il-batuti, il-fqajrin, l-afflitti, il-foqra, dawn huma nistalla. Li ma jistmerx it-talba tagħhom. Alla f'ibnu Ġesu Kristu huwa paċenzjuż u fidil magħna. U fidil magħna. Meta missier kien rabbin-naġ kien dejjem żewġ naġiet tajjeb u kien joħroġhom tal-ibraċ għawdex imbagħad mhux tal-ibraċ għawdex biex jiraw. Tajjeb u kull darba bistejjer. Għax waħda minnhom niżlitu tamlit u bis-sada titer. Għat missier għal issa-dik xbajt minna, ħalli ħatmu, għat ma' melek. Dejjem ġi lura, bżewġ naġit lura. Dejjem. Aħna naġ. U naġ jintnu. Verewla, naġ jintnu. U naġ, per rispett kollu lejkom, u ma' stupidi. Nalla, naġa, minn natura tagħha għandha bżonn raj. Għandha bżonn raj, mhux tab xejn illi il-Bibja xebbaħna sikwit mannaġ. Imma għar Pietru, sa Pietru kien vera il-porta vuċi tad-dixxipli, kien wieħed minn ta' qudiemnet. U dan inqabad fuq siq waħda. Ġesu feċċu, Ġesu dik id-determinazzjoni kien ikkonċernat dwar u sabu u rrestawrah. Issa inti x'tirrestawra fil-ħajja? Għami jekk għandek biċċa amara kollha susa u kważi ħataqalek biċċiet, tirrestawra? Iċċempet tal-kunsill biex jiġu jeħilsuk minnha. Imma xi ħaġa prezzjuża tirrestawra. Pittura famuża, il-ħabtet tixxaqqaq jew joħorġula tirrestawra. Għal Alla aħna niswew. Aħna niswew bħala l-mifdija tiegħu, bħala midinbin ma niswewx. Imma pena jiksibna u jixtrina b'demmu stess. Iva, Alla jirrestawrana, nistgħu nisvijaw il-weda tiegħu illi iġibna lura. U jagħmel hekk speċjalment ma' dawk li huma l-iżgħar dajfa mill-merħla tiegħu. Jekk naġa ħarufa zvijat ħatkun fil-periklu li taqa' fħal il-lupu. Ma Ġesu jaħtaf lura. Id-dewwija u jkompli jibnokra. David meta mar quddiem Sawl kien hemm din l-isfida tal-ġgant Gulija li kien qiegħed iwaqqagħhom għaċ-ċajt u jwaqqal Alla għaċ-ċajt ukoll. U Sawl qallu, int ħatmur tiġġieled u qallu inti ġuvnot. Għallu immur. Għallu ma nilbes l-armatura tiegħi. U da għallu David x'in libisha ma setax iġġaqla bija, tant kienet ila. David qal il-mulej li ħelisni minit l-jum u minit l-ors meta kien joħsib il-merra ta' missier. Ħelisni minit l-jum u minit l-ors se jeħlisni minn dan il-Filisti. Alla huwa l-protettur tagħna. Ġesu ngħidilkom jien huwa infinitament aktar żelus u aktar akkanit minnek stess biex jara l-ġid ta' ruħek. U aktar xewqan wisq iktar milli timmaġina biex inti tmur għandu u tibqa' qrib tiegħu. Għadek kif kantajna qarreb si Ġesu mas-salib li fuq u met. Ngħiduha u iva, we mean it.
we mean it. Imma sikwit naġixxu kontra l-istess persważjoni tagħna. Għandna għanja sabiħa oħra, fonte ta' kull barka ejja. Għanja tal-ħaġeb sabiħa. Ħan nikkwotalkom ftit minna. Bla tlaqliq hawn niddikjara. Sa hawnhekk bil-grazzja wasalt u nittama skont kif jogħġbok nidħol f'darek minn din l-art. Ġesu feċni, kont barrani, flama niġġerra stinat. Mill-periklu biex jeħlisni għamel mal-missier il-patt. Għal dil-grazzja midjun dejjem. Ta' kuljum niftakar fik. Ħalli tjieba bħal katina torbot qalbi biex naqdik. Isimgħu issa. Għandi xeħta li niġġerra. Xeħta nitlaq lil min inħobb. Kollha kemm aħna mbagħtu minna dik. Għandi xeħta niġġerra. Prone to wonder, Lord, I feel it. Prone to leave the one I love, tgħid bl-Ingliż fl-oriġinal. We are prone to wonder. Għana dik in-natura tan-naġa. Ir-raj jagħmel differenza però, vera? Għandi xeħta niġġerra, xeħta nitlaq minn inħobb. Ħud inħajti is-siġilla għas-santwarju ta' Ġakob. Allu għafidil magħna, allu għatwajjeb magħna, niddiżappuntawh u jibqa' jġibna lura, jibqa' jsejħilna. Kultant nagħmlu bħal mara ta' Ħosea, taf kwal istorja tagħha? Ħosea kien ħobba, bħala profeta tagħha kien ħobba. Però beda jinduna dik il-mara kien qed taqlib ilu. Qed tmurlu marġi l-oħra. Ħosea dispjaċut u b'qalbu mafusa x'għamel? Tellaqa mill-bib il-barra, ba' jħobba. U tant kien qed taqlib ilu illi marret tgħix marġi l-oħra. Sakemm saret mara magħluba, kera, beħwejjeġ mċerċra, u meta xabaw minnha mbagħad u għasruha bħall-ummija, ħaduha fis-suq tal-Ilsira biex tinbieħ. U Ħosea mar bil-flus, mal-ħżien tiegħu u xtra lura. Għal-għalen tiegħi biżwieġ u tiegħi għax ftejtek. Xtajtek, ħatkun tiegħi għal dejjem. Dik hija restawrazzjoni tagħha, stampa sabiħa, impressjonanti ħafna. Kif Alla qal kemm aħna niddiżappuntawh, Alla iġibna lura. Naġa svijata imqarek jitlaq 99. Imur ifittixa. Però qis ma tabbużax bis-sabar, bit-tjieba u mill-fedeltà tar-raj tajjeb. Tabbużax xi ħadd jħobbok jekk għandek raġel biżżewweġ. U da onestament u sinċerament uħobb il-martu u jozza. Martu xi tkun ir-reazzjoni naturali tagħha? Illi tħobbu lura, vera? U hekk hija l-loġika tal-Vanġelu. Aktar ma narfu l-imħabba u l-kumpassjoni tal-għalejna u l-patt infallibbli tiegħu magħna, aktar nkunu rridu nibqgħu qrib tiegħu. Qarreb Sid Ġesu mas-salib li fuq miet għax meta miet għalija. Patt stabbli u infallibli tal-grazzja tiegħu mhumiex proklamati biex aħna nitħajru nibqgħu fil-ħażen. Anzi biex ninqalgħu mill-ħofra, biex ninqalgħu mill-gandott, biex nfittxuh. Aktar ma nammiraw il-ħniena tiegħu, aktar nitrawmu fil-biża tiegħu. Aktar nkunu żelużi biex nobduh. Ġesu infatti qiegħda b'din l-illustrazzjoni tar-raj li mufittex il-naġa l-mitlufa. Anke biex jesprimi l-atteġġament Alla l-missier lejn il-mitlufa. Hawnhekk f'Mattew juża bħala aħna li diġà ninsabu fis-saltna tiegħu, tajjeb, fil-merħla tiegħu meta nisvijaw Ġesu ifittixna u jerġa' jġibna lura. Imma f'Luqa 15 jgħid li ma raġel minnkom jekk ikollu 100 naġa u jkun tilef waħda minnhom ma jħallix wara 99 fid-deżert u jmur wara l-mitlufa sakemm isiba u malli jsiba qiegħda fuq spalleħ ferħan u imur lejn id-dar tiegħu, isejjaħ flimkien l-ħbieb u l-ġirien u jgħidilhom ifirħu miegħi
Għax sibt in-naġa l-mitlufa tiegħi ngħidilkom illi hekk ukoll ikun hemm aktar fer fis-sema. Għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 ġusti li m'għandhomx bżonn indiema. L-idea l-istess ma' hawnhekk hija applikata għal nies li għadhom mitlufa. Ħankunu assigurati illi Alla għandu interess speċjali għal mitlufa. Interess speċjali lehom biex iva dawn ukoll iduru u fuq il-Kalvarju jaraw fidwa rikonċiljazzjoni li propjament totta għalihom. Hemm il-possibilità perikoluża imma reali ħafna illi jista' jkun hemm dixxipli fl-apparenza. Kristjani tal-isem isejħulhom. Tajjeb illi dawna bħalma kien l-Iskarjota meta dawna jiżvijaw jinsew kollox, dawn jiżvijaw għar-rovina eterna tagħhom. Ma dawk li huma tiegħu Ġesu dawk li huma mogħtija lilu mill-missier. Dawn Ġesu kollha kemm huma jippreservhom u jwassalhom sal-glorja eterna. Vers 13 Ġesu jkompli jgħid u jekk jiġri li jsiba tassew ngħidilkom li jifraħ bija aktar milli bid-99 li ma żvijawx. Għaliex? Għaliex jifraħ bija aktar? Illa għaliex l-emerġenza, l-kriżi kienet hekk titlob. Illi r-raj jikkonċentra fuq dik in-naġa li għandha bżonn l-attenzjoni tiegħu. L-oħrajn jistgħu jaffordjaw li bqgħu waħedhom għal-mument. Il-ġenituri tiegħi kellhom sitt ulied. U meta kont nimrad, kienu jħobbuna kollha l-istess. Però meta kont nimrad, u ma kienet iddaħħalni fis-sotta u tagħmel li biċċa mxarba mal-batteżmu ta' rasi u tarma il-friskatur bil-boqar tal-ilma dal-waqt jiġi tabib Willi biex jaraħ lit-tifel. U kull sa'tejn kien tiġi tprova l-ħġiet tad-deni. U tfal l-oħra, traskurati le, tfal l-oħra. U ma maħbubin xorta waħda. Ma bħalissa għand il-Pawlu jeħtieġ li nagħtih aktar għożza. Għatew fejn is-soltu konna niklu l-minestra, meta kont nkun marrit, kienet iġġib li l-brodu tal-beċċun. Jew tat-tiġiġa. Mħabba speċjali. Għal min għandu bżonn mħabba speċjali. Dik hija l-istampa li qed jagħtina hawnhekk Ġesu. Mhux għax Alla jitraskura lin-niesu, hawn qed jgħidilna Alla jikkonċentra fuq dik il-persuna msejkna tiegħu li għandha bżonn il-kura immedjata. Kif isibna Ġesu? Kif isibna Ġesu? Attenzjoni da xejn. Ħafna drabi Ġesu iġibna lura fix-xirka, iġibna lura fiħdanu, billi jinqeda bina stess. Jien illi niġi nkellem lilek, int li tmur tkellem lill-oħtok, dik it-telefonata, dak il-messaġġ, dak l-email, dik it-twissija. Ġadbu kiteb ittra fenomenali. Xejn Kristjan fil-prattika li tratija u nsemmija jiena ta' Ġadbu. Ma kif jispiċċa litra? Ħudi, jekk xi ħadd fostkom jiżvija mill-verità, mela da beda jagħti każ tagħlim fals. U jisu qed jibilgħu. Jekk xi ħadd fostkom jiżvija mill-verità u xi ħadd idawru lura, ħajkun jaf illi min idawwar midneb mill-errur ta' triqtu se jsalva ruħu mill-mewt u se jagħti multitudni jew kotra ta' dnubiet. U Ġadbu qabad il-pinna u poġġiha fuq l-iskrivanija għall-ittra tiegħi lesta. Xi ħsieb sabiħ biex tagħlaq ittra. Ġadbu jgħidilna kif għandna ngħixu ma jaf li ħajkun hemm jiżvija. Għalilhom intom ħajkun jimpurtakom minn xulxin. Ħajkunu interessati minn xulxin biex twissu xulxin biex treġġgħu lura il-dak li għandu bżonn dik il-palato x'vera. Iva, ġieli wkoll il-mulej jipproduċi konvinzjoni diretta fil-qalb tal-Kristjan
li għandu bżonn l-indiema, kapaċi jagħmilha. Hekk jew hekk, kull wieħed jew waħda restawrata tnissel ferħ fis-Salvatur. Alla jifraħ bina meta aħna nerġgħu nitlu fit-triq id-dejqa li twassal għal ħajja. San 23 David kien jaf x'inhu jgħid meta qal is-sit war-raj tiegħi mhux se jonqosni xejn. Imidni f'merata ħadru. Imexxini lejn il-mijiet kwieti. Jirrestawra lir-ruħi. Nistgħu nassiguraw ruħna illi Alla ma jixbax minn xogħlu. Alla ma jiddejjaqx minn xogħlu. Jirrestawrana. Jerġa' jġibna lura għal dik l-ewwel imħabba illi tagħna. Jiggwidani fil-passaġġi tal-ħaq minħabba ismu. Għallu nur tiegħu stess. Alla jgħallimna nonoraw il-kmandamenti tiegħu. Iva volja nimxi fil-wied ta' dell il-mewt, ma nibża minn ebda ħażen għax int miegħi. Alla dejjem u amana. Dejjem, anke meta ngħaddu min-nar jew mill-ilmijiet, u dejjem il-preżenza tiegħu hija magħna. Il-virga tiegħek u l-ħatar tiegħek huma ifarġuni. Dinja id-dispożizzjoni tal-Alla missierna. Raj tajjeb illi jifraħ imqar b'wieħed illi idu lejh. L-istorja tal-Iben il-ħali hija imnaqxa naħseb jiena fi qlubna l-koll. Tifel ardit u ingrat u tost u arroganti u kburi li pretendi li missieru jagħtih il-sem tal-wirt tiegħu meta missieru għadu ħaj. Ġifieri t-tifel meta mar talablu qed jgħidlu missier nixtieqek tmut, ħangawdu minn fuq darek. Imma Ġesu jibdel l-istorja tajjeb jagħtih il-wirt, jagħtih. U jmur berbqu fajxien żieni u traskurat. Meta t-tifel però li kien fid-demel tal-qżieqes mejjed bil-ġuħ. Qal il-qaddejja ta' missieri għandhom ikellu bix-xaba. U qiegħed hawnhekk interter bil-bart u m'għandix loqma x'niekol. Ħammur. Ħanqum mmur għand missier ngħidlu missier bnibt kontra s-sema u kontrik. Il-qani bħawet minn qaddejja bħala wieħed minn qaddejja. Laqgħu lura b'ċelebrazzjoni. U l-ar ħaġa hija meta aħna nġibu ruħna bħal tifel il-kbir li xinġi mill-għalqa u sema d-daq u l-mużika. U għal l-qaddejja għallu x'ġara, għallu huk, ġilura, missieru laqgħu u għamillu dal-festin u r-rabja. Alla ħażin kunu hekk. Illi ma għandux pjaċir bil-konverżjoni ta' dak li jkun, meta wieħed huwa restawrat, għandna dan l-atteġġjament tal-missier illi nixtiequ illi naraw kif nistgħu dak li jkun inħajruh ħalli hu wkoll iduq u jara kemm huwa ħelu il-mulej. Ġesu jikkonkludi l-argument tiegħu b'vers 14. U għal jgħidilna illi jekk hemm bżonn konċentrazzjoni ta' mħabba fuq dan il-wieħed jew waħda, jgħidilna hekk mela mhijiex ir-rieda ta' missierkom li hu fis-smewwiet illi jintilef wieħed minn daż-żgħar. Mhijiex ir-rieda. Għal il-pjan tiegħu, il-pjan tal-Alla huwa fallibbli d-digriet tal-għażla tiegħu. Dawk li Alla jixtieq li jkunu salvati se jkunu salvati u ebda wieħed jew waħda minnhom mu se jintilef. Il-kelma jintilef hawnhekk tista' tintuża bħala li jkun imdamdam spiritwalment, ikun imkisser spiritwalment, jaqalura. Ma naħsibx Ġesu qiegħed jgħid li wieħed minn tiegħu ġenwament minn tiegħu jista' finalment imur l-infern. Għaliex? Ġesu qal jien nagħtihom il-ħajta dejjem u ma jintilfu qatt u ħadd ma jaħtafu minn miniti. U lanqas minit il-missier. Garanzija doppja. Is-sigurtà eterna tagħna hija realtà. Alla jsalva finalment lil kull wieħed mill-maħturin tiegħu. U bħalma ra jifraħ bin-naġa li tkun instabet, hekk ukoll ir-raj il-kbir tagħna jifraħ kull wieħed minna. Sakemm finalment nkunu ppreżentati qudiemu kapulavur tal-grazzja tiegħu.
Aħna ngħidu Mona Lisa kapolavur ta' Leonardo da Vinci. Għandna kapolavuri wisq ikbar minn hekk. Kapolavuri tagħna. Turija prova konkreta tal-imħabba u l-kumpassjoni tiegħu. Issa dak li kapaċi jassiskom billi totru u jippreżentakom bla difett fil-preżenza glorjuża tiegħu b'eżultanza. Ferħ nifmuha meta tifraħ. Imma eżultanza hija kelma wisq aqwa. Eżultanza ġielek li toqmos bil-ferħ. Illi tibda ċabċab u tola u tiċċelebra. Dik hija eżultanza. Alla jirċevina fil-preżenza tiegħu b'eżultanza li l-uniku Alla Salvatur tagħna permezz ta' Ġesu Kristu Sidna tkun il-glorja, l-majestà, il-qawwa u l-awtorità qabel kull żmien issa u għal dejjem. Għalfejn għandna ntuh kull krattu lil Alla għax is-salvazzjoni hija tiegħu. Mill-bidu sa tmiem. Jekk iċedilna ġurnata waħda naqgħu fil-fossat, naqgħu minn fuq is-sis għal isfel għar-rovina eterna tagħna. U għarraj li jaf eżattament il-ħtiġijiet ta' kull wieħed waħda minna fejn ninsabu, mhix aħna għaddejjin, għaddej mill-witta del-mewt, ma nibżgħu nibda ħażen. Għax il-mulej huwa miegħi. David infatti jala il-salm popolari tiegħu, żgurament it-tjieba u l-imħabba fidila tiegħu, għati segwuni il-jiem kollha ta' ħajti. M'hemmx dubju, m'hemmx eżitazzjoni, m'hemmx afdar fih innifsu, qed ħares biss lejn it-tjieba u l-imħabba fidila. L-imħabba tagħli Alla sekwit mhix fidila. Għax ngħidu ħaġa nagħmlu oħra. Imma l-imħabba tiegħu lejna hija fidila. Hija l-ħesed tagħna. Imħabba bil-patt. Imħabba illi l-prova tagħha hija salib fojt. Qabar fojt. Salvatur illi qeleb id-dnub, qeleb il-ħtija, qeleb l-infern, qeleb ix-xitan għan-nom tagħna biex jiksibna għal innifsu. Bir-raġun David jgħid u jiena tnammar f'dar is-sit fit-tul għal dejjem. Il-prepożizzjoni li juża hija doppja. Għam jekk taqra f'Bibbja għal dejjem, ma fit-tul għal dejjem. Hemm enfasi illi David illi l-mulej sabu kien jaf il-mulej ħajżommu. U ħajżommu fit-tul u għal dejjem. Jalla napprezzaw din dal-atteġġament Alla lejna, dan l-impenn tiegħu. Li mhux biss bagħat lilna raj tajjeb li taħajtu ma dak l-istess raj issa. U fuq l-eminija tal-missier jinterċiedi għal kujat waħda minna sabiex il-koll kemm aħna li poġġejna l-fiduċja tagħna fih naslu sal-glorja eterna. Amen.